Fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta l-4 filgħodu tħabbret it-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale Dotart bit-tema Tnaddaf, Tarraf, Tferraq. Din it-tieni edizzjoni tal-akbar vetrina artistika f'pajjiżna se tkun qed tittella minn 11 ta' Marzu sa 29 ta' Mejju 2026. Bħal dik ta' qabilha, l-edizzjoni li jmiss se tkun qed torbot l-arti kontemporanja mal-mużewijiet, il-palazzi u siti oħrajn storiċi li għandna f'pajjiżna dejjem bir-rabta mat-tema ta' dan il-biennale li tefoka arti ta' tiġdid kemm estetikament kif ukoll fuq livell personali. Il-Malta Biennale 2026 se jkun qed jitfa' dawl ukoll fuq affarijiet kritiċi li niffaċċjaw madwarna, inkluż fl-arċipelago Malti b'arti u narrattivi li se jżewġu l-multikulturali mal-ġid komuni għall-isfidi tal-lum. F'kumment Moa News, iċ-Chairman ta' Heritage Malta, Mario Kutajjer, elenka kif it-tieni edizzjoni tal-Malta Biennale se tkun qed tibni fuq l-ewwel waħda, filwaqt li tesplora arti kontemporanji ġodda. It-tieni edizzjoni hija binja fuq l-ewwel waħda, ġifieri tallimna mill-esperjenza li tatna l-ewwel edizzjoni se ssaħħaħ allura t-tieni edizzjoni li rrid ngħid hija importanti t-tieni edizzjoni iktar mill-ewwel edizzjoni. Għax it-tieni edizzjoni fi żgur se tkun qed tilab parti importanti biex tistabbilixxi il-Malta Biennale fil-kalendarju dinji tal-ewwel dak huwa taġi tal-pajjiżna. L-ewwel wieħed tiġi appoġġjiena fuq il-kalendarju dinji tal-arti kontemporanja, it-tieni waħda titissammar hemmhekk. Tkellmet magħna wkoll Rosa Martinez, id-direttriċi artistika b'aktar minn 30 sena ta' esperjenza li hi l-kuratriċi tal-Biennale. Martinez, li kienet l-ewwel direttriċi artistika mara għall-Biennale ta' Venezja fl-2005 fil-110 sena storja tiegħu, esprimiet l-entużjażmu tagħha li għal darb'oħra se tkun qed tmexxi proġett artistiku f'pajjiżna. But in the case of Malta, it's especially meaningful because I will be able to work with all the main monuments of the Heritage Malta, from the prehistoric temples to the palaces and forts of the knights, to the contemporary folk and popular art. So I really want to use my experience of all those years to bring to Malta all this knowledge, but also to go beyond that and to make a biennial that attracts the international public and the local one too. Il-Ministru għall-Wirt Kulturali, l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, esprima sentiment ta' sodisfazzjon lejn il-Malta Biennale Dotart u faħħar l-impatt tiegħu lejn pajjiżna sabiex nistabbilixxu ruħna bħala destinazzjoni artistika internazzjonali. Is-sejħa l-artisti bdiet mill-4 stess u se tibqa' miftuħa sa 30 ta' Ġunju li ġej. Filwaqt għal sejħiet oħrajn, wieħed jista' jżur is-sit www.maltabiennale.art.